Darba fil-Odutni da servizz ta' kura tal-klijenti jew customer care ta' sigurta' soċjali fil-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi. Dan bilan li residenti ta' Ħalsafi jibdew jibdew fil-lokalità tagħhom stess minn flok imorru l-Kunsill Lokali taż-Żejtun. Nedid dan is-servizz il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mari-Louise Colejro Preca li sostniet li s-servizzi jridu jkunu qrib iċ-ċittadin biex dan ma jkollux jitħabbad għal dak li hu dritt tiegħu. Wara li ġimni di s-servizz ġi firmat ftehim bejn id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali Grazio Barbara u Sindku ta' Ħalsafi Francis Callus. Ninkoraġġixxu aktar kunsilli lokali fejn m'hemmx uffiċċji tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali biex jitħajru ħalli nkunu nistgħu wkoll niftħu dawn it-tip ta' servizzi għall-komunità tagħhom fil-lokal tagħhom. Il-Ministru ħabret ukoll li qed issir ħidma biex is-sistemi tas-Sigurtà Soċjali fosthom tal-Karta Roża jinħadmu fuq sistema kompjuterizzata dan biex jitħaffef il-proċess biex in-nies tinqed aħjar. Is-servizz ta' kura tal-klijent fis-Sigurtà Soċjali se jinkludi fih il-benefiċċji kollha tas-Sigurtà Soċjali bħall-applikazzjoni jew tieġ ġdid tal-Karta Roża, sottomissjoni ta' ċertifikati tal-mart, rapport ta' tibdil ta' ċirkostanzi, kif ukoll jistgħu jsiru tal-bit għall-informazzjoni dwar Sigurtà Soċjali. Is-servizz f'din il-lokalità se jibda jingħata kull 15-il ġurnata bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar.